Waqt il-programm pjazza meċi minn Karl Stanjo Navarra fuq dan l-istazzjon, il-Segretarju Parlamentari Potijic, ta' Reformi -parlament l ugwaljanza Rebecca Butiġiċ ta' reazzjoni jittaxa dwar dak li ġara fil-Parlament it-tlieta fil-axija. Meta bħala pajjiż naqblu il għandna bżon laqda nazzjonali biex niġġieldu din il-pjaga soċjali. l-oppozizjoni tabdika bil-responsabilita u l-kapta l-oppozizjoni jazel il-li jkun responsabli u jitlaq il-barra meta tiddiskutu diskutu liġi daqshekk importanti. U għalek naħseb li nisem barra u kolet jindunaw il-li dan l tudni miex wahda denja ta' oppozizjoni serja li t l-interess ta' ċittadini mal tir